Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Matul il-jum tal-ħatf ta' qalet tellet b'suċċess Festa Annimali 2025 b'familji attendew għal ġurnata ta' ċelebrazzjoni u għarfien favur il-ħarsien tal-annimali. L-attività ġiet uffiċjalment miftuħa mill-Ministru Anton Refalo u mis-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd. Preżenti għal din l-attività kien hemm ukoll mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela, id-Direttur għall-ħarsien tal-annimali Joseph John Vella u l-Kummissarju għall-ħarsien tal-annimali Elisin Bezzina. Matul il-ġurnata l-familji kellhom l-opportunità li jiltaqgħu ma' dit volontarji veterinarji, trainers u behaviorists tal-annimali biex jiksbu aktar għarfien u servizzi relatati mal-ħarsin tal-annimali. Numru ta' volontiera mid-Dipartiment tal-ħarsin tal-annimali kienu preżenti wkoll bi klieb li bħalissa jinżammu fl-istess dipartimentu li għadhom qed jistennew familja biex tattoddhom. Fuq dan One News tkellem ma' Mart il-Prim Ministru Lidja Bela. Naħseb l-aktar ħaġa li spikkat illum hawnhekk festa annimali kienet l-imħabba li juru n-nies lejn l-annimali u fuq kollox l-imħabba li jagħtu lura l-annimali. Inħeġġeġ lil min interessat li jadotta annimal biex ukoll jiġi hawnhekk jara l-annimali li qegħdin disponibbli biex jiġu adottati. Hija xi ħaġa sabiħa ħafna li nkomplu nadottaw. F'taqal tkellimna anke ma' dawk li attendew għal Festa Annimali. Qegħdin hawnhekk aħna volontiera l-Animal Welfare. So ovvjament ġibna l-klib tagħna għandna l-Konerman għandna Nina u tequila. Ovvjament biex nippromovuhom biex jiġu adopted. Konna ġenaw u rajnijom u għaddejna, u naraw xaw naqraw. Aħna ġejna minn Għawdex, apposta, for this event u viraw vibe u kulħadd on l-istess level. It's very fun. Ġejna tifla għax joġbu għal-annimali. Naħseb atmosfera sabiħa, avveniment sabiħ. Xkut akwarjum żgħir kull manna, imma tfal jieħdu pjaċir jaraw l-annimali. Ħadna gost li hawn din l-attività u kellna ċans nġibu l-kelb tagħna magħna. Hawn ħafna affarijiet interessanti u inserta ġurnata fejn kulħadd qed jieħu gost. Bħala uffiċċju tal-Kummissarju għall-ħarsien tal-annimali, aħna rmajna biex anki in-nies jistgħu jiġu u naddulhom informazzjoni korretta. Mela permezz tal-Festa Annimali ġejt hawnhekk flimkien ma' kollega tiegħi ners bħali għandna stol assoċjazzjoni Lourdes qed nagħmlu fundraising activity biex intellaw tfal li għandhom bżonn jitilgħu Lourdes u ħanitilgħu flimkien magħhom.